Fl-qel tal-lejl l-isptar Mater Dei kellu jaffaċċja mumenti ta' ansjetà minħabba li l-generators damu biex bdew jaħdmu. Dan wara li anke fl-isptar beda jilgħab il-voltaġġ tad-dawl. Il-qtuħ jidher li seħħa l-ħabta tas-sija ta' filgħodu. Diversi persuni rrapportaw kif din is-sitwazzjoni ħolqot tħassib speċjalment f'xi swali fejn l-istaff kellhom jagħtu l-ewwel għajnuna lil xi pazjenti. Sakemm eventwalment wara madwar 3 kwarti reġa' ġie d-dawl. Rapporti oħra jindikaw li xi partijiet tal-isptar spiċċaw fid-dlam ċappa meta reġa' nqata' d-dawl għall-ħabta tas-7 ta' filgħodu. Dan ftit tal-jiem wara li anke fl-isptar Monte Carmeli spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku bil-ħaddiema jagħtu l-mediċina lil pazjenti fid-dawl tat-torċ. Intant quddiem din il-kriżi tad-dawl il-Ministru Imbonnici qed jibqa' jiddefendi lill-Ministru Mirjam Dalli. Il-Ministru Mirjam Dalli kif għadha ma riżenjax? Ara l-Ministru Mirjam Dalli u l-Ena Malta u l-ħaddima kollha fih dan l-Ena Malta qed jagħmlu xogħol importanti ħafna biex fi żmien qasir jirriparaw isiru r-riparazzjonijiet meħtieġa għal problemi li kien hemm fil-distribuzzjoni tal-provvista tal-elettriku. It-tlieta wara nofsinhar Net News insista l-aktar minn darba mal-Ministru Bonnici bid-domanda min se jkun qed jerfa' responsabilità għall kriżi nazzjonali tad-dawl bil-Ministru jibqa' ma jweġibx. Ġifieri politikament ħadd mhu se jerfa' responsabilità. Dan għalemmu. Fil-waqt li bħala membru elett tal-Gvern u membru fil-Kabinett ta' Roberta Bela saqsejnieh jekk hux qed ifallu l-protokolli ta' emerġenza b'numru kbir ta' familji jesperjenzaw qtuħ fil-provvista tal-ilma u tal-elettriku. Hawn wħud illi m'għandhomx la dawl u laqas ilma. Ħanibdew minnha wara. Naturalment id-domandi tekniċi jiġu wieġba mit-tekniċi, jiġifieri jiena naf aware illi it-tekniċi tal-Ena Malta għaddejjin kontinwament b'informazzjoni li qed tingħata lill-mezzi tal-komunikazzjoni huma fl-aħjar pożizzjoni li jagħtu risposti għal dawn id-domandi tekniċi. Fejn tidħol l-ilma jiena informat illi kien hemm stations li xogħolhom huwa illi jagħtu iktar saħħa lill-provvista tal-ilma lil dawk id-djar li qegħdin fl-altezza fl-oli u allura dawk ġew affettwati mill-qtuħ tad-dawl li però is-sitwazzjoni ġiet ripristinata. Wara illi il-Ministru qalilna li qtuħ tal-ilma ġie solvut saqsejnieh dwar il-ħidma tal-Ministru Dalli u l-fatt li bejn it-2 u 3 mar id-dawl fl-isptar Mater Dei bit-tweġiba ta' Imbonnici tkun xejn ħlief attakk fuq min qed jikkritika t-tmexxija tal-Gvern attwali. Ħadd mhu se jerfa' xi tip ta' responsabilità Ministru. Għandna kriżi nazzjonali, għandna sptar li nqatalu d-dawl dal-lejl. U il-Ministru responsabbli għadha ma ndirizzax darba b'mod pubbliku lill-pubbliku. Jiena naħseb illi hawn min f'dal-pajjiż għandu memorja qasira. U Imbonnici insista li l-Gvern qed jagħmel id-differenza fis-settur tal-enerġija u insista li l-kriżi nħolqot kawża ta' sħanat. Fejn tidħol il-provvista loti il-ħolqien tal-enerġija biex imbagħad tiġi distribwita dan il-Gvern għamel id-differenza. Suppost ma kellux jinqata' d-dawl iktar, kellu mhux ġimagħtejn. Id-diffikultà waslet fid-distribuzzjoni u ingħatat l-ispjega teknika għaliex kien hemm dawn is-sħanat straordinari. Intant huwa wasal messaġġ ta' kuraġġ lil ħaddiema li issa daħlu fit-tieni ġimgħa ta' kriżi nazzjonali li bħal donnu ħadd ma huwa responsabbli għalija. Lil dawn il-ħaddiema nirringrazzjahom u nagħmilhom kuraġġ. Ġifieri ħadd mhu se jerfa' responsabilità però. Grazzi. Francesco Catania għal Net News.